b'xi mod bdiet l-ekonomija sejra l-qudiem. Bda l-ġid kollu li qed jitkattar. Fl-2025 f'pajjiżna huwa inaċċettabbli illi b'xi mod dawn il-flus mhux qed jilħqu fejn għandhom jilħqu għaliex huwa inaċċettabbli illi tara n-nies mhux żgħir Manuel, hawn qed nitkellmu mhux fuq Labour fuq nazzjonalisti u hawn qed nitkellmu fuq Maltin illi jirrikorru fl-2025 għas-soup kitchens. F'dal pajjiż fejn l-ekonomija sejra tajjeb, eċetera, eċetera. Wara, ikolli ngħid wara 12 sena ta' gvern tal-ħaddiema, xi ħaġa mhix qed fl-equation bil-fors li xi ħaġa mhijiex sejra tajjeb. Kien dan li qal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalascioni f'dibattitu li kellu ma' deputat mexxej tal-Partit Laburista Jim Borġ fuq One TV. Perici Kalascioni fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ippreżenta għadd ta' proposti li l-Partit Laburista għażel li pika politika jivvota kontrihom. Ħadtik eżempju ħanwieġbek b'dak li jagħmel il-Partit Laburista mhux aħna qed nitkellmu fuq 12 sena. L-aħħar budget li preżenta l-Partit Nazzjonalista ftit qabel elezzjoni ta' dakinhar, il-Partit Laburista vota kontrih. Tela fil-gvern u reġa' ppreżentah prattikament eżatt l-istess. Il-budget huwa xogħol parlamentari dik il-ġurnata li inti tagħti fiduċja jew mhux fiduċja lill-gvern. Ġifieri ir-risposta inti jielek b'dak li jagħmel il-Partit Laburista stess. Mistoqsi kieku l-Partit Nazzjonalista x'jagħmel l-ekonomija ta' pajjiżna Alex Perici Kalascioni spjega kif hemm ħafna xi jsir għal ġid tal-poplu. Kif tkunu intom fil-gvern x'tagħmlu differenti allura fil-qasam ekonomiku? Fil-qasam ekonomiku l-ekonomija li għal ossub xi kitchens? Il-faqar dejjem se jibqa' element tiegħu. Il-faqar. Ġifieri aħna niftakru pajjiż industrializzati kbar il-Ġermanja, l-Ingilterra u tmur fit-triq u taru fuq il-kantun ukoll. Ma jfissirx li il-faqar li jkollna ngħidu bħala fatt il-weda kienet li jiġi eradikat, dik kienet il-weda elettorali. Il-faqar ma vvintax il-Partit Laburista kien hemm minn dejjem. Però l-fatt li llum għandek faqar ġdid, għandek numru ta' nies li għall-ewwel darba il-pensjoni mhijiex qed isservi, anke qed tiżdied, biex ir-realtà hemm barra r-realtà ta' dak li nsibu aħna lilin bil-kamera sta' ġifieri lilin mill-programmi li nsibu aħna meta tmorru inħabtu l-bibien tan-nies. Dik hija realtà, ir-realtà taż-żgħażagħ tagħna illi f'suq illi għax l-ekonomija f'ċertu aspetti sejra tajjeb, il-valur tal-proprjetà dejjem tiela, iż-żgħażagħ tagħna li jiġu għall-ewwel darba biex anke żgħażagħ li għandhom pagi relattivament deċenti jmorru l-bank bl-idea u mbagħad joħorġu mill-bank. Jgħidlek inti bdil paga bdil istantik dal-ammont. Toħroġ minn dak l-ammont. Tmur tara x'tista' tixtri bih u mbagħad tolqtok ir-realtà. Kristin Mamo, Net News.